Sister, xtaqt nistaqsik, kif inhi il-ġurnata tipika tagħkom? X'tagħmlu matul il-ġurnata? Matul il-ġurnata inqumu hekk fil-5:30 ta' filgħodu. Nibdew bit-talb, bit-tifħir ta' sbieħ il-jum, bil-quddisa. Imbagħad kun hemm ringrazzjament wara l-quddisa. Nieħdu l-kafè, kulħadd hekk jerġa' jmur jagħmel adorazzjoni u si adorazzjoni. Mbagħad wara nerġgħu ngħidu t-terza u noħorġu. Kulħadd tax-xogħol tiegħu. U x'tib ta' xogħol tagħmlu fil-kunvent? Nitkellem hekk fuq jiena insajjar, imur fi kċina nsajjar, ikun hemm sorijiet ukoll jgħinuni. Plus dan ikolli wkoll il-ħaddiema x'nieħu ħsieb. Fil-ħin ta' rikreazzjoni tiegħek, għandek xi ħaġa li tieħu gost tagħmel? Il-kuruni hekk nieħu gost ħafna nagħmilhom, l-labtijiet. Waqt il-ħin hekk ikollni xi ħin iktar liberu nħobb nagħmel presepju wkoll.